Investiment ta' aktar minn 200,000 euro fi flotta ġdida li waslet fl-aħħar ġimgħat qed tara lill uffiċjali tal-komunità mhux biss issa jqasmu l-ikel lil dawk vulnerabbli imma anki mediċini. Il-mediċini qed jitqasmu waqt l-imxija permezz ta' vetturi ġodda li jaħdmu b'sistema hybrid li jħarsu aktar l-ambjent. Waqt żjara l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri fl-uffiċini tal-Aġenzija Leza irrimarka kif l-uffiċjali tal-komunità tassew qed iservu ta' appoġġ għall-komunità f'dawn iż-żminijiet straordinarji li laqtu lil pajjiżna. Qed jgħinu fit-tqassim tal-ikel u anke bisħab mal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna qed jgħinu wkoll fit-tqassim tal-mediċina. U dan qed jagħmluh ukoll billi nieħdu ħsieb l-ambjent, anke permezz ta' vetturi ġodda hybrid li permezz tagħhom iħammġu anqas l-ambjent. Il-Ministru Camilleri irringrazzja lil ħaddiema li f'tebqatajn aċċettaw li r-rutina tagħhom inbidlet mill-lejl għan-nar, hekk kif id-doveri tagħhom issa jitolbu li jgħinu lil dawk l-aktar bżonn fis-soċjetà tagħna. Il-Ministru sostna wkoll dwar il-ħtieġa li entitajiet governattivi oħra jagħmlu investimenti simili sabiex l-ambjent ta' madwarna jibqa' jiġi imħares. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.